14 ta' Ottubru San Kallistu wieħed, Papa u Martri, ħal martirju għal ħabta tas-sena 222. Jingħad li San Kallistu kien nisrani Ruman, f'Żożitu kien il-sir ta' Karpoforu, nisrani impjegat fil-qorti imperjali. Karpoforu ħatar lil Kallistu maniġer ta' bank. Għal xi raġuni il-bank falla. Biex isewwi kif seta' it-telfa, Kallistu mar jitlob lura minn min kellu jagħtih. Fosthom kien hemm xi lut li xlewh bħala nisrani. Il-maġistrat bagħtu jaħdem fil-minjieri ta' Sardenja bħala kastik. Inħeles minn il-sir wara talba għal ħelsien tiegħu li Markja għamlet lill-Imperatur Kommodu li kien ħabib tagħha. Għal 10 snin ma nafux sar minn Kallistu ħlief li mar jammar f'Anzju. Fis-sena 199 il-Papa San Serafinu sejjaħlu Ruma, ordnah diaknu u ħatru amministratur tal-ħwejjeġ temporali tal-Knisja. F'din il-kariga Kallistu ħaħsib iċ-ċemiterju tal-Insara li kien jinsaq fi triq Appja, probabbilment l-ewwel biċċa art li l-Knisja kellha tagħha. Dan iċ-ċimiterju għadu jeżisti sal-lum u hu magħruf bħala iċ-ċimiterju ta' San Kallistu għalkemm il-qaddis mhux midfun fih. Kallistu żamm sħiħ mal-Papa San Zefrinu kontra ir-rigurus Ippolitu li wara ħalla lilu nnifsu isir l-ewwel antipapa fl-istorja tal-Knisja. Wara l-mewt ta' San Zefrinu, Kallistu nħatar papa fis-sena 217. Matul il-papat tiegħu li dam 5 snin u xarejn wera li kien raj għaqli, kuraġġuż u fl-istess ħin ħanin. Huwa żamm it-tagħlim Kattoliku fuq it-Trinità u ikkundanna lil Sabelju li ċaħat it-3 persuni tat Trinità mqazza. Żamm ukoll li kull dnub kbir kemm ikun kbir jista' jinħafer bl-indiema u ikkundanna it-tagħlim kontrarju li kienu qed ixerdu Ippolitu u Tertuljanu. Żamm ukoll iż-żwieġ tal-ilsiera ma' dawk li ma kinux ilsiera li kien validu avorja l-liġi Rumana kienet tipprojbih. Huwa miet martri fis-sena 222 fir-Verl li qam fit-Trasvere u difnuh fiċ-ċimiterju ta' Kalepodju fit-Trasverve fit-triq Ewralja. Il-leġenda tgħid li inqatel billi intefa' ġobbir b'ġebla marbuta ma' għonqu. Jgħidu wkoll li kien hemm saċerdot li mar itella il-ġisem tiegħu u ġie maqtul huwa wkoll talli għamel dan. Iżda m'hemm l-ebda evidenza soda dwar dawn ir-rakkonti. Uħud huma tal-opinjoni li wkoll mill-ftit li nafu dwaru San Kallistu jista' jitniżżel fost il-papiet il-kbar. Il-ħajja ta' San Kallistu turina li bħala żagħżugħ kien skjav. Huwa kompla jservi lill-Knisja u kien id-djaknu tal-Papa Zefrinu. Il-ħajja tiegħu turina it-tiġrib tal-Knisja Nisranija tal-bidu u kemm kellhom ħajja qibsa. Il-Papa Zefrinu fdaħ bil-kmamar ta' tfin tul il-Mogħdija Appjan fejn 9 isqfijiet ta' Ruma ġew mitfuma u skoperti aktar tard u bekk għamluh il-patrun ta' dawk li jaħdmu fiċ-ċimiterji. Biex tassew inkunu nistgħu napprezzaw is-sabiħ kollu li ngawdu fil-Knisja llum, ma rridux ninsew it-tiġrib kbir li għaddew minnu il-mexxejja tal-Knisja tal-bidu. Imma x'inhi l-enfasi li l-Knisja trid tagħmlilna kull darba li tippreżentalna dawn it-tifkiriet tal-martri u l-martirju tagħhom? X'importanza hemm fil wieħed joqgħod jistudja propju dwar dan is-suġġett? L-ewwel, il-martirju tal-Insara ifakkarna dwar x'inhu il-prezz li wieħed irid iħallas biex ikun dixxiplu ta' Kristu. X'kien il-prezz fil-modi u x'għadu llum għal ħafna. Niftakru fl-Iskrittura
li bħal fi Ġwanni kapitlu 16 vers 33 fejn Ġesu iwissi lid-dixxipli tiegħu li se jkollhom tribulazzjonijiet f'din id-dinja. U Fatti kapitlu 14 vers 22 fejn Pawlu jgħid lid-dixxipli li għandhom jgħaddu minn ħafna tribulazzjonijiet biex jidħlu fis-saltna ta' Alla. Imma dawn ma jagħmlux l-istess impressjoni fuqna daqskemm kienu jagħmlu fuq l-insara tal-bidu li għexu taħt persekuzzjonijiet kontinwi u li ħajjithom kienet dejjem medda. Iżda dawn il-versi mill-Iskrittura u oħrajn bħalhom juruna li il-persekuzzjoni kienet, hija u għada realtà. Passaġġi ta' dan it-tip ifakru lin nisrani ippersegwitat li jeħtieġ ikun paċenzjuż fid-diffikultajiet, jirringrazzja l-Alla fi żmien ta' prosperità u jkun konfidenti li fil-futur xejn mu se jifirdu mill-imħabba ta' Alla. It-tieni, meta nitalmu dwar il-kobor ta' dbatijiet li għaddew minnhom, aħna nitalmu wkoll is-sosten estis li Alla lest li jagħti lill-qaddisin tiegħu f'dawn il-mumenti hekk ibsa u ta' dbatija. Irrispettivament mill-età jew mis-sess, Alla kien aktar minn kapaċi biex isaħħaħ lill-martli tiegħu. L-irġiel fix-xuħithom żgħażagħ u subien u l-martri kollha kemm huma ġew sostenuti wkoll minn Alla permezz tal-qawwa li ingħatatilhom fl-Ispirtu Santu u li huma rċevew fil-mument tal-martirju tagħhom. 3. Jista' jservi biex isaħħaħna. Wara kollox, huwa għalhekk illi dawn l-istejjer ġew imniżla fl-ewwel post. Fl-introduzzjoni ta' wieħed mill-Atti tal-Martri il-Kittib jgħid li huma, ġifieri l-Atti tal-Martri, iservu biex jiġdu l-grazzja ta' Alla u jedukaw lill-bniedem. Huma jonoraw lil Alla u jsaħħu lill-bniedem. Il-persuna li kitbet dan tidher li kellha l-ewwel ittra lill-Korintin kapitlu 10 vers 11 f'moħħha, fejn insibu miktub li l-Iskrittura kienet miktuba għal benefiċċju tagħna. L-intenzjoni tal-awtur bil-kitba ta' wieħed mill-Atti tal-Martri kienet li jippersevera l-istorja tal-martirju għall-istruzzjoni tal-ġenerazzjonijiet futuri. U 4. Aħna aktar minn rebbieħa bis-saħħa ta' dak li ħabna. Dan jgħallimna li minkejja li aħna dgħajfa aħna qawwija. Pawlu jgħid li tgħallem li meta kien l-aktar dgħajjef li kien l-aktar b'saħħtu għaliex induna li huwa meta aħjar fil-punt l-aktar dgħajjef li aħna niddependu aktar fuq il-grazzja ta' Alla u l-grazzja tiegħu hija aktar minn biżżejjed biex issostnina u jasal jistqar mela bil-qalb kollha nitaxxaq bid-debbulizzji tiegħi bit-takis, bl-aks, il-persekuzzjonijiet, bid-dwejjaq minħabba Kristu, għax meta nkun dgħajjef inkun qawwi. It-tieni ittra lill-Korintin kapitlu 12 vers 10. U inti iddur fuq il-mulej bħala l-ewwel sors li jista' jagħtik l-għajnuna u l-qawwa tiegħu f'mumenti qiebsa. Temmen li hekk kif qalilna f'Rumani kapitlu 8 vers 28 huwa kapaċi jdawwar anki avveniment li jidher ikraħ f'wieħed li jista' anki jagħmillek il-ġid jekk int tkompli tittama u tafda fih. Kemm inti lest jew lesta biex ma tiċħadx it-twemmin tiegħek u lil Kristu fil-mumenti meta n-nies tagħmlilek diffiċli billi tirridikulak, tinsultak, tippersegwitak u timmaltrattak. Talba mill-liturġija tas-sigħat. Fil-ħnina tiegħek mulej, isma' t-talb tal-poplu tiegħek u għatina l-għajnuna għall-merti tal-Papa San Kallistu li llum qegħdin niftakru fil-martirju tiegħu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.